Alex, ġibli waħda l-ġiksa ġbin. Anzi, għate. Joey! Ġibli daċċa l-ġiksa! Għajli. Ġibli daċċa l-ġiksa ġbin. Il-ġiksa. Il-ġiksa? Ejja, minn barra. Ha? Ejja, ma ġibuli naq. Xanna bżonnu. Kem ħajdu biex iġib il-ġiksa, Alex? Ma jistax iġibu għasab, jek? Msija! Għabli tabatu għal-oġġet. Kelli l-ħroġ barra, ta' minn ġol karozza. Il-ġiksa pażet ta' tifla. Ja, mux ġiksa pażeret! Il-ġiksa! Il-ġiksa. L-lustrina. Aj, mastrina, uff, sabi. Għal-ġajna. Nqodu naqdu għajna u għinti. Ta' puka ħolta zdijara. Għara, rridu naqal vibrator, Alex. Għatna għalġaw jgħadem barra. Joey! Għaw. Il-vibrator! Rridu l-vibrator, ġibri. Ma titkellifni fuq qed nagħmel xi ħaġa, mbagħad għajdli ma lestejx. Murġibuna. Murġibuna, Mux X'tib ġibu. issa? Għanna il-vibrator. Issa, Ġibuna naqra. fin tagħhom li jint l-affarijiet. Vibrator, ġaw, muġibu ma għana, tu għam daqqa l-għola. Alex. Ġaw, vibrator, nxkat l-għana. Ja, għodu laqas ġibri il-vibrator, 1v1, ġibri l-lustrina. Ġejta. Ejja, ġibri. Proset għalik, ej. Nofsi għan iġri fi xemx għal xej. Ma roq l-ispizjar. Xie spezjal? Għort nix il-vibrator. Xbart ix il-vibrator? Xinti għati? Mux il-vibrator ta' mux katlama, xantik xabanjama. Lustrina. Xaħdu. U kif għedin it-ten kullum kien kull darba. Ma roq kien l-ispizjar veru, ta' dak xriedu l-vibrator. Għara. Għal zaqqo jew? Nxkat l-għawda. Ma tixkat la bieħ. Ma s-samer bi. Nara dak ta' xieġran. Intu għarrajt xal. Għarrajt, xabbel għarrajt ta' dranaġġi. Xġara? Il-lefi ta' dranaġġi. Biex ikun jistajf ta' bunna x'nafsi bil-stat id-dranaġġi. Nstadlu drenaġġ. Għalli biex nċempel il-lefi ġiftaħu. Ejja. ħan ifranka l-flus taħħalli taħħiġ di. Ħammun niftaħu l-ujena. Imxi bximija jajjajni. Niftaħu l-ujena meskin nifranka naħa flus. Ejjajni wahda ġbibdet ila lina dax ila. Kif xlieħa. Ta' xinu għatteja? Ja. Għara dak tijaw naħseb li għadda. Naħseb għax bin kollu. Għara xbin kif ħan iftaħ jielu. Mux bis-saxħa ma da. Bis-saxħa titittija ta' di. Dak għadu fuq il-toilet ta'. Imma bis-saxħa titittija. Għara ġeja wahda, tnej, tlieta. Irqatniħ naħseb. Dik wieħed. Tuħoħra. Ajma. Ranġajtoni għak li blintom. Nħallaskom jen. Sustrina dinja. Ajma.